Skont il-gvern ta' Bela stess, il-paga et komplitit it il budget document prezentat mil-ministru Clyde Karwana ftit tal ilu wera illi ż zida fil-prezzijiet kienet għawijawis wis meta kumparata ma' iz-zida fil-pagi dani fisser fisser illi konsekwenza tekk. Ti komplion użdak il-realment il-ħaddim hija id ċoħe li iż-żieda fil-prezzijiet kienet ola mill-paga il-li qed jieħu fidej il-ħaddim. Fid-dawl ta' dan kollu l-qasam trade unionistiku qed jaqbel l-għajnuna tal tal-ħajja ma tibqax tiġi ntaxxata xi ħaġa li qed l-qudiem anke l-Partit Nazzjonalista. Għalaqsant il ġemma fil News staqsal il-Prim Ministru Robert Tabela jekkux sejkun jgħat jimplementa din il-talba babela, jisħaq il-li l imma irrit jara verament jgħiex rimedju il-li l-inflazzjoni. l tal-kola serb'antaxħata, pero? ħanatu għar aħna sen nesploraw kwalunkwe rimedju, kwalunkwe rimedju, il-li verament, il-li verament, i wassal biex nindirizzaw b-mod serju l-inflazzjoni. Meta? Ina għan appell, u definitivament ma xħat nindirizza li l-għax inti impiegat li għali tal-Partit Nazjonalista, ma indirizza partit Nazjonalista. Meta nitkelmu dwar suġġetti tan sensittivi, ma nirgbux il-karru tal-populizmu. E għan indirizza. U appelli tal-Unions, et jgħablu fi għal-Unions. Mux għal dan il-punt speċifiku, ta' kwa punt ta' dibattitu, jekk nista' nid ħafna dwar jekk kux verament il-kola iż-żieda fil-kolla li beħsibu jkunem ti kontribuċiċ jew li għall-inflazzjoni dak huwa punt li wieħed li jina lest id Dan ftitin qasmin tleġ ma dbiss fabira tal-budget tal-2024 fejn ċertament il-familji Maltin u Awċin iridu jkunu jafu jekk il-prezzijiet u xsejon su l-prezzijiet tal-ikel u essenzjali oħrajn passa punt tal-ħasil, karti ġeniċi u dak kollu li fl-ħar xur u l-kontiet ta' xirjiet ta' bil-Prim-Ministru jazzel illi ma jikommetti ruħu lan asawnek fil-budget se jkunu qed jiġu ndirizzati l-prezzijiet tal-ik l-affarijiet essenzjali se jorħsu ġifieri jew mhux se jkun aħjar. tal tkellimt dwar reviżjoni l-isfel fil-prezz tal medicini saru diversi diskussjonijiet. nħarres il-qoddim li inħabbar Tal-medicini ħajkun tal-li Tal-medicini dwar prezzijiet dwar oġġetti li huma essenzjali għas saħħa tal u għallura. Xwejjeċ oġġetti li huma essenzjali. Minke jada nkollu Roberta Belastar li jinsab gburi li sab is-soluzzjonijiet tal fenomenu tal oli tal-ħajja izda qalx fil-prattika x soluzzjonijiet jitkellem dwarum. Jekk kissaq silig li xinija wahda mill-affarijiet li l-iktar jipreokupaw li rrit nibqan indirizzaw nofri l-soluzjoni tal-ija, ija l-sfida tal-inflazzjoni, xinu ma dak il-mizuri laħna nistaw njihdu biex dan il-fenomenu nir-rezistuħ għanna momenti ġeopolitiċi. Diffiċli, aħna din mal-pijata d-dinja, kburi illi konna pajis li tajna soluzzjoniet għal dan il-fenomenu. Intant, Mistoqsi dwar dak il isqar il-President tal-MHRA Tony Zara fejn insista li f'pajizna mhux ħadmu impiegati impjegati ta' kwalità u ma jaf b'ebda viżjoni fis-settur turistiku, għabela bħal ta' il- illi għandu jikkonsla blajnuna li taħ fiż il-pandemija. Naf il-waqt il-istqar illi l ħadema baranin se jkollhom jagħmlu tip ta' eżami u taħriġ biex jiġu jaħdmu f'pajjiżna u insista li ma jistax jibqa' jitħol jaħdem minn Ironikament, il-bażi tal-ekonomija li biha gvern laburista illu jħaddem għal dawn l-aħħar snin sal-ġurnata Darum.